Id-ditta tal-avukati tal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco hija d-ditta li kitbet il-kuntratt tal-ITS flimkien mal-Gvern ta' Malta. Għalhekk minkejja l-attakki u l-ajjat ta' skandlu tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-proġett għandu l-barka tal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco li rappreżenta l-kumpanija li se tiżviluppa dan l-investiment. Il-Gazzetta Malta Today żvelat kif il-kumpanija pubblika maħluqa riċentament bl-isem ta' SD Finance PLC li hija tas-sidien tal-iżviluppaturi tad-DB St. George taħdem jitfit mal-uffiċċju legali ta' De Marco. B'investiment privat intlaħaq il-ftehim ta' ħlas ta' 300 miljun euro minn DB St. George Property għall-art fis-sit fejn hemm l-ITS sabiex jiżviluppaw proġett li jinkludi lokanda ta' ditta internazzjonali, postijiet residenzjali u żona kummerċjali. SD Finance PLC mistennija taħdem lejn l ta' fondi pubbliċi għal proġett. Is-segretarju għal kumpanija huwa Clinton Calleja, wieħed mill-assoċjati ewlenin ta' Guido De Marco and Associates. L-istess artiklu jgħid li Mario De Marco nnifsu attenda laqat mal-gvern brabta mal-proġett tal-Hard Rock Hotel li hija parti minn dan il-proġett. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għamel minn kollox biex jixħed dubju fuq il-pagament, tant li fis-seduta parlamentari ta' nhar is-7 ta' frar l-Oppożizzjoni kritikat bil-qawwa il-beħ tal-art minkejja li dan sar permezz ta' eżerċizzju trasparenti bla preċedent. Dakinhar Mario De Marco, viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, ma kienx preżenti ma' ġenb Busuttil.